Il-Ministeru tal-Edukazzjoni u l-Union tal-Għalliema ħabbru li se jsir studju konġunt dwar xi tfisser li tkun għallim illum. Waqt konferenza tal-aħbarijiet fil-kwartieri tal-MUT fil-Ħamrun, il-President tal-MUT Marco Bonnici qal li l-għanijiet ta' dan l-istudju huwa sabiex toħroġ stampa ċara dwar is-sitwazzjoni tal-edukaturi u jistħarreġ fost oħrajn ir-raġunijiet għaliex l-edukaturi qed jitilqu mill-professjoni. Kif il-Union u l-Ministeru ma jaqblux dwar kemm kbira l-problema, l-aħjar soluzzjoni ili jkun hemm studju konġunt mmexxi mill-professur Mark Borg. Marco Bonnici qal l-MUT lesta tikkollabora bisħieħ sabiex jittieħdu dawk il-miżuri li jtejbu il-qagħda tal-għalliema u l-edukaturi. Min-naħa tiegħu il-Ministru Evarist Bartolo qal li miċ-ċifri li għandu l-Ministeru il-problema ta' nuqqas ta' għalliema f'ċertu suġġetti bħall-Ingliż, Computer Studies, ix-xjenza u jekk ix-xejra tkompli kif inhi fil-matematika. U qal li n-nuqqas ta' għalliema hi problema li qed jiffaċċjaw bosta pajjiżi madwar id-dinja. Fl-Unjoni Ewropea 26 minn 28 stat membru għadhom problemi ta' nuqqas ta' għalliema u f'pajjiżi oħrajn din il-problema se ssir aktar serja fi ftit snin oħra meta jitqies li l-età medja tal-għalliema hi ta' madwar 50 sena. Il-Ministru qal li fil-każ ta' Malta l-età medja tal-edukaturi hi fost l-iżgħar fl-Unjoni Ewropea li tagħti aktar ċans biex tittieħed azzjoni u miżuri li jżidu l-kundizzjonijiet tax-xogħol, is-sodisfazzjon u l-well-being tal-edukaturi biex dawn ma jintilfux. Mistoqsi jekk hux se jkun hemm stħarriġ fost l-edukaturi li ħallew il-professjoni, Evarist Bartolo qal li dan se jsir iżda mingħajr ma jimminimizza qal li fost l-edukaturi li rriżenjaw żewġ terzi minnhom baqgħu fil-qasam edukattiv f'istituzzjonijiet bħal Lemcast u Junior College. Il-professur Mark Borg qal li l-istħarriġ se jsir fost l-edukaturi kollha fl-iskejjel tal-Istat. L-anaħħari tal-istudju u sabiex jiġu identifikati is-sitwazzjonijiet li qed ixekklu l-edukaturi milli jħossuhom sodisfatti fil-karriera tagħhom. Edukatur sodisfatt u edukatur li jibqa' fuq ix-xogħol u jkun ta' benefiċċju akbar għall-istudenti. L-ewwel riżultati ta' dan l-istħarriġ mistennija jitlestew fi żmien 6 xhur.